Jiena l-ispettur Justin Camilleri, il-kmandant tal-Precision Drill Team tal-Kort tal-Pulizija. Bħalissa dan it-team għaddej bit-training intensiv, speċjalment minħabba stedina illi saritlu biex fis-26 ta' dan ix-xahar ta' Mejju jieħu sehem fil-Safety Day li ħassir fil-Belt ta' Almere ġewwa l-Olanda. Wasalna ftit il-bot milli nitilqu minn Malta u kif qed taraw wara hija l-membri tat-tim għaddejjin bl-aħħar irtokki għad-display li se nagħmlu nhar is-26 ta' Mejju 2018 fil-Belt ta' Almere ġewwa l-Olanda. Hey!